Kim Otsa Folk Wahdarina Ad Bilgi Semtiv Lekhai Feyenem Limhaba Feyenem Milada Emetamarin Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Merħba fid-dar ta' Marija, l-om tal-grazzja tagħna, l-om tal-għajnuna, għajnuna tal-insara. Dil-Quddisa nitolbu għal waħda tarbija li kellha intervent il-bieraħ ġewwa Ruma biex il-Madonna tkompli tieqaf miegħu tarbija tifel. Nitolbu għal ġenituri, għal familja tagħhom, nitolbu għal morda kollha, nsellmu minn qalbna l-immigranti kollha, speċjalment dawk fl-Awstralja ġewwa Melbourne li jagħmlu bħalna dawn l-erbat tal-Madonna fil-post ta' Bacchus Marsh. Nitolbu ħalli aħna u dawn ħutna immigranti niġġeddu u nissaħħu fil-fidi vera fil-Mulej Ġesu, il-feddej tagħna u fid-devozzjoni lejn Ommu Marija ħalli tkun ta' mudell għal ħidma tagħna l-imejjel tagħna fil-mixja tagħna bħala pellegrini. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Quddisa tal-lum se nofruha l-erwieħ ta' George, Marija u Ljuna Galja. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, iħenna għalina, Alla li jista' kollox, jaffrinna rnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu, illum qegħdin nagħmlu l-Quddisa tal-Verġni Mqazza Marija, Reġina tal-Apostli. U Alla inti tajt l-Ispirtu Santu lill-Apostli tiegħek waqt li kienu qalb waħda jitolbu flimkien ma' Marija Om Ġesu, għati lilna bl-interċessjoni tagħha li bil-fedeltà kollha naqdu l-kobor tiegħek u nxandru bil-kelma u bl-eżempju u bil-glorja tal-isem qaddis tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li marru ma' Pawlu waslu sa Ateni. Imbagħad reġgħu lura bl-ordni għal Sila u Timotju biex imorru ħdeh mill-aktar fis. Imbagħad Pawlu wieqaf f'nofs l-Arjopagu qabad jitkellem. Il-ġil ta' Ateni qiegħed nara li intom f'kollox nies mill-aktar reliġjużi. Jiena għaddej u nħares lejn iġbijat qaddisa tal-qima tagħkom, sibtu ukoll artal din il-kitba fuqu lill-Alla mhux magħruf. Għalhekk dak li intom tqimuh bla ma tarfuh inħabbarulkom jien. Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fija u li hu s-sit is-sema u l-art ma joqgħodx f'tempji maħduma bl-idejn, anqas ma jqimuh b'offerti minn idejn il-bniedem bħalli kieku kienet toqsu xi ħaġa u li jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. Minn bniedem wieħed għamel il-ġens kollu tal-bnedmin biex jagħmlu fuq wiċċ l-art kollha u qasmilhom bil-qies iż-żminijiet u truf tal-art fejn għandhom jagħmlu. U dan għamlu biex huma jfittxu lill-Alla u forsi jħossuh bidejhom u jsibuh. U tassew u mhumiex il-bogħod minn kull wieħed minnha. Aħna feh ngħixu, nitħarku u aħna u kif qalu xi wħud mill-pojeti tagħkom, aħna tassew nisel tiegħu.
Mela la darba aħna nisel ta' Alla m'għandniex naħsbu li jew jixbaħ lid-deb, jew lil-fidda, jew lil-ħaġar, isu xbija ġejja minn senet u moħħ il-bniedem. Alla għala għajneħ sakemm il-bnedmin kienu għadu ma jafux. Issa għarafhom lil kulħadd. Issa għarafhom li kulħadd għandu jindem u fejnu. Għax huwa għażel jum li fih għandu jagħmel ħaq ġust mid-dinja permezz ta' bniedem li ħatruhu. U ta' dan kollu ta' prova quddiem kulħadd billi lilu qajmu mill-wiet. Ma li semgħu kliemu fuq il-qawmien mill-wiet, xi wħud minnhom bdew jitqu, iżda oħrajn qalu, nerġgħu nisimgħuk fuq dan darb'oħra. Hekk Pawlu ħareġ minn ġo nofshom, imma xi wħud issieħbu miegħu u emnu. Fost dawn kien hemm ukoll Dionisju l-Arjopagita u waħda mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Wara dan, Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Il-kelma tal-mulej. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru l-mulej mismewit, faħroh fl-ola smewit, faħroh anġli tiegħu kollha, faħroh eżerċiti tiegħu kollha. Is-slaten tal-art u l-ġnus kollha, il-kbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u x-bejbiet ukoll, ix-xjuħ flimkien ma' tfal, ħajfaħru isem il-mulej. Għax ismu waħdu l-oli, sebħu l-fuq mill-art u s-sema, u għolla l-qawwa tal-poplu tiegħu, dan hu tifħir għal-ħbiebu kollha, għal uliet Iżrael, il-poplu għażiż tiegħu. Qumu bil-rifqa. Jien nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. L-Ispirtu tal-verità jwassalkom għal-verità kollha. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, baqali ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità jwassalkom għal-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi, għalhekk għedt li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. Kif edna fil-bidu ta' dawn l-erbat il-meditazzjonijiet illi qegħdin nagħmlu f'dawn iċ-ċirkustanza qed nieħduhom minn dik li tissejjaħ il-prefazzju, l-introduzzjoni għat-talba Ewkaristika. U f'din it-talba Ewkaristika fil-prefazzju ikun hemm f'dak li jissejjaħ il-korpus, iċ-ċentralità tiegħu, ir-raġunijiet għaliex qegħdin niċċelebraw dak it-titlu lill-Verġni Marija. U llum kif għedt diġà fil-bidu tal-Qudiesa qegħdin niċċelebraw lill-Verġni Marija Sultana tal-Apostli. X'jgħidilna fil-prefazzju? Jgħidilna dal-kelmiet sbieħ Marija ħaffet twassal il-Kristu lil Ġwanni biex ikun taqdu sija u ta' ferħa għalih. Petru u l-Apostli l-oħra imqanqlin mill-Ispirtu Santu bla biża' ħabbru l-Evanġelju lill-ġnus kollha biex ikun għalihom għajn ta' salvazzjoni. X'tallimna din il-verità? Illi jekk irridu nagħmlu il-ġejt u nwasslu kelma tajba, mhux kemm int intelligenti jgħod, mhux kemm studjajt, mhux kemm għamilt suċċess fil-ħajja li jgħod, kemm int mimli bl-Ispirtu Santu. Kemm qabel ma tlaq tal-missjoni tlabt li l-Ispirtu Santu jinżel fuqek u jdellek. Jitfaddel tiegħu fuqek kif għamel fil-Verġini Marija. L-Anġlu hekk qalilha l-Ispirtu Santu
l-qawwa tal-għoli saddellek. Aħna niġu hawnhekk għax nafu aħna dajfejn. Aħna maħniex mal-qaddisejn, maħniex mal-perfettej. Min imur il-Knisja xaf illi mhux perfett. Ħażin għalina jekk naħsbu illi għax qegħdin niġu l-Knisja jew jiena x'qed inqaddis aħna perfettej jew imkien la wasalna diġà x'imkien fil-qdusija xemm minn dan. Qegħdin nitolbu l-għajnuna tal-Ispirtu Santu li jmexxina u jżommna f'din it-triq ta' riċerka u ta' salvazzjoni biex imbagħad mimlijin bl-Ispirtu Santu inwasslu lil Kristu lill-oħrajn kif għamlet Marija fil-familja ta' Eliżabetta u Ġwanni illi kien għadu fil-ġuf tagħha. Kif għamlu l-Apostli Pietru u Pawlu fil-bidu tal-mixja tal-Knisja meta l-Knisja bdiet tinferex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Id-domanda, il-mistoqsija li nagħmlu lil nafusna x'inhi? Qed inħalli l-Ispirtu Santu idawwalni u jmexxini? Kif qed ngħin lill-oħrajn bl-imġiba tiegħi fl-esperjenza ta' Kristu biex min għandu kif kien jallimna San George Preka l-Qaddejs it-tieni missier tagħna nilbsu l-libsa tal-manswetudni tiegħu, tat-tjubija tiegħu, tal-umiltà tiegħu. U din hija xi ħaġa li d-dinja ma timbuttanix fuqha, id-dinja timbuttak biex tafferma lilek innifsek biex tidher iktar importanti, iktar qawwi mill-oħrajn f'kull sens. Mentri l-manswetudni jurik id-djufija tiegħek u jurik li għandek tokkupa dejjem l-aħħar postijiet. Kif qed inwassal l-aħbar tal-Vanġelu, il-ferħ tal-Vanġelu hawnhekk il-Papa Franġisku fuq it-suntier ta' dejn il-Knisja Għażiża tagħna dakinhar li ġie fostna qalilna ħabbru il-ferħ tal-Vanġelu, il-ferħ. Allura aħna l-insar għandna nkunu mimlijin bil-ferħ, dan hu wieħed mill-elementi tal-preżenza tal-Ispirtu Santu fostna. Biċċoħra żgħira mill-prefazzju titħadded dwar il-Verġni Marija u jgħid u llum ukoll il-Verġni mqazza lil dawk li jxandru l-Evanġelju tqanqalhom bl-eżempju tagħha, tqawwihom bl-imħabba tagħha, tgħinhom bit-talb tagħha biex ikunu jistgħu jħabbru l-Kristu Salvatur fid-dinja kollha. Lil-meqettejn lill-Verġni Marja mena tqanqalhom bl-eżempju tagħha, tqawwihom u tgħinhom lilna devoti eżis tagħha. Lilna li niġu dawn l-erbat u niġu ninvestaw lilna tqanqalna biex nkunu ommijiet, missirijiet tajba, missirijiet ta' eżempju, mimlijin bejnietna mhux bil-qawwa tal-erf tagħna imma bil-qawwa taċ-ċediment u tal-umiltà u tal-maħfra. Tgħin lill-Papa, lill-isfijiet, lis-saċerdoti, lid-djakni, tgħin lill-missjonarji tagħna, lill-katekisti, tgħin lil kull wieħed u waħda minna li jiġi hawnhekk u għandu tama kbira, għandu xewqa kbira illi jinbidel ħalli jkun mhux dlam għall-oħrajn imma okkażjoni ta' ferħ. Dan hu l-Vanġelu. Ejja nitolbu l-Verġni Marija biex tibda minna u tħalli lilna nkunu t'eżempju għall-eżis tagħna. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej jew issa nresqu it-talbiet tagħna. Għalina il-koll biex niskopru li permess tal-Mammudija aħna wkoll l-Apostli xandara tal-ferħ tal-Vanġelu nitolbu. Għal dawk li għaddejjin mid-diffikultajiet tal-ħajja, għal dawk li mhumiex maħbuba fil-ħajja tal-familja tagħhom biex il-Verġni Marija permess tal-Ispirtu Santu tiftilhom il-qalb tagħhom għal faraġ u għal maħfra nitolbu. Għal dik il-familja li qiegħda ġewwa Ruma bit-tarbija tagħhom biex permezz tal-qawwa ta' Marija jħossu li l-mulej qiegħed qrib tagħhom f'dawn il-momenti li għaddejjin minnhom nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jagħmlu l-eżamijiet bħalissa, nitolbu għal morda kollha li qegħdin jistennew xi riżultati għat-testijiet tagħhom, għal dawk li qed jirċievu l-kura għall-immigranti tagħna huma fejn huma fil-pajjiżi kollha tad-dinja biex iħossu il-faraġ u l-wens tal-om qaddisa tagħna. U bħarsitna fissata fuq il-Verġni Marija impoġġu fil-qalb tagħha dawk it-talbiet għal persuni eżis għalina. Flimkien, qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija.
Agnata ferhin semmo frigile l'altare tieg. Agnata ferha adna haja wahda mieg. Mijbura ftal bahir ana ġili jistħoqlo kawnatu. Kilan jawu it-talba taqrub li moku. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Din l-offerta tagħna mulejja l-ħniena tiegħek u bl-interċessjoni tal-Verġin Marija tkattar l-att ta' dawk li jemnu fil-Knisja tiegħek biex bla qiegħda tiddi fija kotra ta' drawit tajba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħaj f'din it-tifkira tal-Verġin Mqazza Marija li qabel l-Apostli ħabbret lil bina Ġesu. Għaliex hi immexxija mill-Ispirtu Santu ħaffet twassal il-Kristu lil Ġwanni biex ikun ta' qdusija u ta' ferħa għalih. Pietru u l-Apostli l-oħra imqanqlin mill-istess Spiritu s-Santu bla biża' ħabbru l-Evanġelju lill-ġnus kollha biex ikun għalihom għajn ta' salvazzjoni u ħajja. U llum ukoll il-Verġin Mqazza lil dawk li jxandru l-Evanġelju tanqalhom bl-eżempju tagħha, tqawwihom bl-imħabba tagħha, tgħinhom bit-talb tagħha bla qiegħda biex ikunu jistgħu jħabbru l-Kristu Salvatur fid-dinja kollha. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Inħobbok. Danu il-misteru tal-fidi jinħabru bil-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddulek ħajra xoġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Miċċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf li mabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek George Maria u Ljuna Galja li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija
mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. F'udjenza mal-missier tagħna tas-sema f'dal mument qabel ma nagħmlu din it-talba, nagħmlu l-intenzjonijiet tagħna, inġeddu l-intenzjonijiet tagħna dak li tlaqna bihom mid-dar illum. Nitolbu għall-familji tagħna ħalli l-bambejn il-missier tas-sema jipprovdilhom, jagħtihom l-għajnuna, jaqgħadhom isaħħaħhom fil-wediet, fil-fedeltà lejn xulxejn. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex jibqgħu jiġu ispirati mill-ferħ tal-Vanġelu. Nitolbu għalina ħalli nitħeġġu fil-xandejr tal-ferħ tal-Vanġelu lill-oħrajn. Bil-qalb, missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħaffrilna dunubietna bħalma naffru lil min hu ħati għalina. Daħalniex fit-tiġrif iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dunubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha islimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dunubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi dunubiet tad-dinja. Kien jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan
imbirek mulei al deiem, u imbirek risem adisniek. Alleluia, alleluia. Salvatur livdeitna lekol, intlitina hayyawta majdida. Addis awin tkun imbirek mulei, tkun imbirek mulei al deiem, u imbirek lisem adisniek. Alleluia, alleluia. Int mulei lit hobna lekol, pares leina parsa kollahina. Kollok tiba tkun imbirek mulei, tkun imbirek mulei al deiem, u imbirek lisem adisniek. Alleluia, alleluia. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità nitolbu. Issa li ħadna dil-għajnuna s-salvazzjoni tagħna fit-tifkira tal-Verġni Marija Sultana tal-Apostli, nitolbuk mulej biex il-poplu tiegħek dejjem jimxi aktar il-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni u jagħmel dejjem ir-rieda tiegħek u jaqdi l-bnedmin kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nafżaw li għada bejn is-7:30 ta' filgħodu u s-7 ta' flaxija se jkun hawnhekk f'dan is-santwarju ir-relikwa ta' Santa Faustina li jirċiviet il-rivelazzjonijiet tal-ħnina divina. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Tleta Avamarijiet lil Madonna għal-bżonnijiet tal-familji kollha tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sultana tal-familja itlob għalina fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija, o kemmi doħlejju dak ismek sabi, kem toħroġ qawwija il-kelma min qalbna bit-tamali tal-bna jatik l-akbar ġi. Int laxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek bik mimli kull żmien. Ikun infakkar Ġesu Kristu.